Qumu, la tibżgħux. Dan huwa l-kliem li Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu, lil Pietru, lil Ġakbu u lil ħuh Ġwanni wara l-esperjenza tiegħu fuq it-Tabor. Huma xhieda tas-sebħ tiegħu. Huma xhieda tal-eħen il-missier li jgħid fuq Ġesu dan hu ibni l-Għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżgħux. Il-kelma ta' Ġesu hija kelma ta' kuraġġ għaliex mhux faċli li inti u tħares lejn il-mulej Ġesu fis-sebħ u l-glorja tiegħu u tħares lejh ukoll minn xhur fuq salib fit-tbatija u l-agonija tiegħu tajt se nimxi warajh. Dak li jitlob minna d-dixxipulat, jiġifieri li aħna nkunu dixxipli ta' Ġesu, mhux dejjem faċli. Jitlob minna proċess ta' għarfien, ta' verità, ta' umiltà, proċess li nistgħu insejħulu ta' dixxerniment. San Pawl missierna u jikteb lit-Tessalonkin għalilhom: ifirħu dejjem, itolbu bla għeda, iżżuħaj l-Alla f'kollox, ixxekklux l-ispirtu, tmaqdrux il-profezija, ippruvaw kollox, it-tajjeb żommuh u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażen. Qudiemna ħafna drabi tidher l-għażla bejn it-tajjeb u l-ħażin. Kif jgħid Ġwanni l-Apostlu lill-komunità tal-ewwel insara, mhux lil kull xorta ta' spirti għandkom temnu, l-ispirti stħarġuhom biex taraw ikunux ġejjin minn Alla, għax kienu ħafna l-profeti foloz li ħarġu fid-dinja. Ġesu stess jgħidilna li s-siġra tarafha mill-frott tagħha. Jgħidilna wkoll li ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew ikun jobgħod lil wieħed u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lil flus. Il-ħajja nisranija hija sensiela kontinwa ta' għażliet. U talba tagħna hija li aħna nażlu t-tajjeb. Kif jgħallem San Pawl missierna, l-ispirtu tal-mulej wassalna għal frott bnin tal-imħabba, tas-sabar, tal-verità, tar-rażan, mentri l-ispirtu ħażin jiżra fostna l-firda, il-mibeda, il-gidba, l-ejra u dak kollu li jfarrakna u jkissirna. Aħna l-isfijiet nixtiequ ninkoraġġixxu lill-insara Maltin u Għawċin huma u jissiltu kuljum ta' ħajjithom biex jagħmlu l-għażliet skont il-qalb tal-mulej. Il-Papa Franġisku jfakkarna li l-ħajja nisranija hija ħajja li timpenjana anke f'taqtija ma' dak il-ħażen li hemm fil-qalb tagħna. Il-Papa jgħidilna mhux mistenni minna li nkunu blaħtija f'kollox, imma pjuttost li nkunu dejjem fi proċess li fih nibqgħu nikbru, li ngħixu x-xewqa qawwija li nibqgħu mexxin il-qudiem fit-triq tal-Evanġelju. U ejjew ma nċedux l-armi. Il-Papa qiegħed jirrepetilna l-kliem ta' Ġesu, la tibżgħux. Imma jippreparana wkoll għat-taqbida li aħna għandna bżonn naffaċċaw meta jkollna bżonn narfu x'inhi r-rieda ta' Alla lina. Il-Papa jgħallimna li fil-preżenza ta' Alla tajjeb li nistaqsu lil nfusna: mulej, x'qed tgħid lili f'dan il-mument din is-silta mill-kelma tiegħek? Xi trid tibdel f'ħajti b'dan il-messaġġ? X'qed idejjaqni f'din is-silta mill-kelma tiegħek? Għaliex dan ma jolqotnix, x'joġobni? X'hemm li jħeġġiġni f'din il-kelma? X'jiġbidni fiha? Għaliex jiġbidni? Meta nfittxu li nisemgħu lil mulej u normali li jkollna t-tentazzjonijiet. Waħda minnhom hi sempliċement meta nħossuna mdejqin u mafusin u ningħalqu fina nfusna. Tentazzjoni oħra komuni ħafna illi nibdew naħsbu li l-kelma ta' Alla hija għall-oħrajn
biex nevitaw li napplikawha għal ħajjitna stess. Jiġri wkoll li kultant nibdew infittxu skużi li bihom infaqru il-messaġġ ta' Ġesu. Drabi oħra naħsbu li Alla qed jitlob minna deċiżjoni kbira wisq li maħniex fi stat li nistgħu nieħdu. Il-Papa jkompli jgħid li dan iwassal lil ħafna persuni biex jitilfu l-ferħ tal-laqa mal-kelma ta' Ġesu. Imma dan għax inkunu qegħdin ninsew li ħadd mu paċenzjuż daqs Alla l-Missier, li ħadd ma jaf jifhem u jistenna daqskemm jafu, u dejjem jistedinna biex immiddu pass ieħor. Imma ma jistennix tweġiba sjaħa minn għandna jekk għadna ma għamilniex il-mixja kollha li għamilna possibbli. Il-mulej sempliċement jixtieq li nħarsu b'sinċerità lejn ħajjitna u nippreżentaw ilu bla tawwiċ, li nkunu disposti li nkomplu nikbru u nitolbu lilu dak li sissa qatt ma rnexxielniex naslu għalih. Fid-dawl ta' dan il-kliem tal-Papa Franġisku f'Evanġelii Gaudium bil-Malti il-ferħ tal-Evanġelju, aħna l-isfijiet tajna lis-saċerdoti tagħna sensiela ta' kriterji biex ikunu jistgħu jgħinu lil koppji li qegħdin f'sitwazzjoni komplessa, fil-ħajja jew ta' żwieġ jew dik ta' flimkien. Aħna l-isfijiet maħniex nagħtu l-permess lil xi kategorija ta' nies li jitqarbnu mingħajr ma jagħmlu proċess ta' dixxerniment. Bl-ebda mod ma rridu naqsu mill-qawwa tal-Evanġelju tal-mulej fuq il-familja u fuq iż-żwieġ. Qalb waħda mal-Papa, aħna l-isfijiet nixtiequ nwasslu l-qalb tal-Knisja lil kull wieħed u waħda minnkom, lil kull wieħed u waħda minn ħutna li jinsabu f'sitwazzjoni diffiċli. Is-saċerdot f'isimna u f'isem il-Knisja la jaħbi l-kelma ta' Ġesu u lanqas jonqos milli jwassal il-qalb mimlija ħniena tal-mulej. It-tentazzjonijiet li semmejna aħna u nsegwu t-tagħlim tal-Papa jgħoddu għal kulħadd. Jgħoddu wkoll għal koppji żgħażagħ li qed jippreparaw għaż-żwieġ. Aħna bħala komunità nisranija nkomplu nħabbru żwieġ kif ħalqu Alla, rabta dejjiema bejn raġel wieħed u mara waħda, miftuħa għad-don tal-ħajja. Li aħna nilqgħu lil dawk ħutna li fil-ħajja affettiva jagħmlu għażliet differenti ma jħassar xejn miż-sbuħija tal-Evanġelju li kien mill-bidu, l-Evanġelju tal-ferħ tal-imħabba bejn ir-raġel u l-mara. Is-soċjetà Maltija bħal kull soċjetà oħra se jkollha tiffaċċja għażliet importanti dwar il-futur tagħha, dwar il-futur tal-ġenerazzjonijiet ta' warajna. It-talba tagħna l-isfijiet hija li l-poplu Malti jaraf jażel it-triq li twassal għal ħajja u għal paċi. Li l-poplu tagħna ma jibża qatt jisma' l-vuċi tal-mulej Ġesu li llum fuq it-Tabor der jiddi fis-seb glorjuż tiegħu. Afda fil-qawwa ta' Alla, jgħid San Pawl Apostlu missierna lil Timotju. Afda fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa. Mhux għax qis l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja jew l-imħabba tiegħu. Natukom il-barka pastorali tagħna.